Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Ġesuti l-ewwel nett l-għodwa tajba u xekk nixxieqilkom il-ġurnata tajba. Ħanibdew il-ġurnata bl-Ewkaristija xi grazzja kbira qed jagħtina l-mulej. Il-Knisja llum u xekk illum is-17 Ottubru tista' ssir it-tifkira ta' San Ġwan de Brebeuf u San Isaac Jacques, saċerdoti u sħabhom martri, magħrufin ukoll bħala l-martri tal-Kanada. Kien bejn l-1642 u l-1649 li grupp ta' missjonarji Ġiżwiti, saċerdoti u xekk u anke xogħod minnhom ma kinux ordnati saċerdoti, anke fosthom tabib, irċevew il-martirju ġewwa il-pajjiż tal-Kanada llum il-Kanada u xekk nitolbu bl-interċessjoni ta' dawn is-saċerdoti qaddisejn, dawn il-missjonarji qaddisejn li il-mulej jinqeda bihom biex wassal il-fidi f'dak il-pajjiż u nitolbu biex u xekk kif jgħid Tertuljanu il-demm tal-martri u żerrija tal-insara biex il-mulej jibierek il-Knisja tiegħu fil-Kanada, fl-Amerika tan-Nord u fid-dinja kollha. Bid-demm u għad-demm ta' tant qaddisin li xteret mad-dinja kollha. F'dan iż-żmien tanta prova u xekk għall-Knisja u għad-dinja nitolbu bl-interċessjoni ta' dawn il-martri, nitolbu għall-paċi fl-Art Imqazza, għall-paċi fl-Ukrajina, għall-paċi fid-dinja, għall-ġustizzja bejn il-bnedmejn f'din id-dinja tant imgerfxa li qegħdin ngħixu fiha. Għax id-dinja li tittejx mingħajr Alla Ġesuti u mingħajr Ġesu. U femmem x'Alla u femmem Ġesu, il-bniedem igerfex jaf dini hekk it-talba speċjali li nixtiequ nagħmlu llum. U talba wkoll għas-sinodu tal-isfijiet biex ta' bilħaq ikun mument ta' grazzja għall-Knisja u għad-dinja kollha. Fiskiet nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi lill-mulej nitolbuh jaħfrilna ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħ oħtna Antonja Buttigieg. Nitolbu. U Alla bil-predikazzjoni u l-martirju ta' San Ġwan de Brebeuf u San Isaac Jacques u sħabhom martri, int qaddist l-ewwel frott tal-fidi fl-artijiet tal-Amerika ta' fuq, fil-ħniena tiegħek għatina li bit-talb tagħhom iż-żerrija tal-insara tikber dejjem iżjed u toktor kullimkien. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostolu lir-Rumani. Eżis, issa l-ġustizzja ta' Alla deret mingħajr il-liġi, għad li l-liġi u l-profeti jiġdu għalija. U din il-ġustizzja ta' Alla u li Alla jagħti permezz tal-fidi f'Ġesu Kristu lil dawk li jemmnu bla ma jagħżel bejniethom. Il-bnedmin kollha dimbu u ċaħdu mill-glorja ta' Alla, għalhekk issa huma jkunu ġustifikati bil-grazzja tiegħu li jagħtihom minn rajħ permezz tal-fidwa li hemm fi Kristu Ġesu. Lilu Alla għedu sakrifiċċju ta' tpattija għal maħfra ta' dnubiet għal dawk li jemmnu bih u dan bis-saħħa ta' demmu. Bekk Alla issa juri l-ġustizzja tiegħu waqt li fl-imoddi għala għajnejh għad dnubiet li saru fi żmien li kien jistabar bihom.
Ried iva juri l-ġustizzja tiegħu f'dan iż-żmien, ħalli juri li hu ġust u jiġġustifika wkoll lil min jemmen f'Ġesu. Biex mela jista' wieħed jiftaħar ma hemmx biex, u bis-saħħa tal-liema liġi tal-opri, le, iżda bis-saħħa tal-liġi tal-fidi, għax aħna għandna fehma sħiħa li l-bniedem ikun iġġustifikat permezz tal-fidi mingħajr l-opri tal-liġi. Forsi Alla hu tal-lud biss, mhux tal-pagani wkoll, iva, tal-pagani wkoll. Alla hu wieħed. Il-kelma tal-mulej. Għand il-mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra. Għand il-mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra. Min l-art nsejjaħlek mulej, isma' sidi l-leħen tiegħi, ħajkunu widnejk miftuħa, jiena u nitlob bil-ħniena. Għand il-mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra. Jekk tal-ħtijiet intati każ mulej, sidi, min jista' jżomm sħiħ, imma għandek hemm il-maħfra biex hekk inqimuk fil-biża' tiegħek. Għand il-mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra. Jien lil-mulej nistenna, ruħi f'kelmtu tittama, tistenna ruħi lil sidi aktar milli l-assisa s-sebħ. Għand il-mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra. Alleluja. Alleluja. Jiena hu t-triq, il-verità u l-ħajja jgħid il-mulej. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-mulej qal: ħażin għalikom intom li tibnu l-oqbra tal-profeti li qatlu missirijietkom u bekk tagħtu xhieda ta' kull ma għamlu missirijietkom u turu li taqblu magħhom għax huma qatluhom u intom tibnulhom l-oqbra. Kien għalhekk li l-għarf ta' Alla qal: jien nibatilhom profeti u apostli huma joqtlu jippersegwitaw lil xi wħud minnhom. U hekk dan in-niser ikollu jagħti kont ta' demm il-profeti kollha li nxteret sa mill-ħolqien tad-dinja, ibda mid-demm ta' Abel sad-demm ta' Zakkarija li erduh bejn l-altar u s-santwarju. Iva ngħidilkom dan in-niser ikollu jagħti kont. Ħażin għalikom intom il-orrif tal-liġi, intom ħtaftu il-muftiħ tal-għarf biex imbagħad intom stess ma tħalltux u ma żammejtu lura lil min ried jidħol. Meta Ġesu ħareġ minn hemm, il-kittiba u l-Fariżej bdew irossuh kemm jifilħu b'mistoqsijiet fuq ħafna ħwejjeġ u jonsbuh biex jaraw jaqbdux xi ħaġa minn fommu. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nobietna. Hija xi ħaġa interessanti eżis ħuti li aktar ma pajjiż jiżviluppa u x'hekk aktar ikollu suppost liġijiet b'saħħithom. Però sfortunatament hija evidenti għal kulħadd li liġijiet b'saħħithom ma jsolvux il-problemi tal-pajjiż, ma jsolvux il-problemi tal-kriminalità, ma jsolvux il-problemi ta' tant u x'hekk problemi li qed naraw jinħolqu anke pajjiżna li donnu iktar m'għadda żmien u m'għandna liġijiet suppost tajbejn. Donnu mhux talli maħniex ngħixu iktar kuntenti, talli l-inkwiet bejnietna u f'pajjiżna żdied. Mhux hekk għaliex tgħid għaliex.
Għax il-liġijiet tajbin kemm huma tajbin ma jibdlux qalb il-bniedem. Il-liġijiet tajbin kemm huma tajbin il-bniedem li f'qalbu jibqa' l-ħażen jibqa' minn għalih li jista' u xekk sakemm ma jinqabadx jista' jagħmel li jrid. U San Pawl fl-ewwel qari tal-lum b'xi mod qed jgħidilna xi ħaġa simili tafu x'eżis ħutija tema qawwija ħafna f'San Pawl isimgħu x'qalilna. Issa il-ġustizzja tal-Alla deret mingħajr il-liġi għad li l-liġi u l-profeti jiġdu għalija. U xekk, u din hi l-ġustizzja tal-Alla li Alla jagħti permezz tal-fidi f'Ġesu Kristu lil dawk li jemmnu bla ma jagħżel bejniethom. San Pawl jisjoħloq dal-konfront il-liġi u l-fidi. Mhux għax il-liġi u l-fidi huma kontra xulxejn eżis ħutita. Imma għaliex għal bniedem midneb tagħtih kemm tagħtih liġijiet jibqa' midneb. Dak li qed jgħidilna San Pawl. Il-bniedem midneb tagħtih kemm tagħtih liġijiet jibqa' midneb. It-Testament il-qadim kollu għad li l-liġi fiha nnifisha tajba u qaddisa u perfetta, però l-bniedem baqa' midneb. Il-bniedem ma kienx kapaċi josserva u għall-bniedem midneb u xekk eżis ħuti. Is-soluzzjoni mhijiex il-liġi. Mija l-fidi f'Ġesu. Hija l-fidi f'Ġesu li teħlisna mid-dnub eżis ħuti. Il-bniedem li jitwielet midneb u xekk. Midneb mhux bidnub personali, mhux hekk qed ngħid jiena. It-tarbija li twildet ma tagħmel l-ebda dnub. Ma titwielet frazza ta' bnedmi li jimidimba. It-toqol ta' dnub oriġinali ngħidulu u xekk. Ħan immaġinaw biex nifhmu għadejn, immaġinaw minna ikun hemm saltna u xekk. Fem b'xi mod jew mod hemm ċerta perfezzjoni dis-saltna fit-tizja qed ngħidha. U kun hemm koppja u dawn għamlu xi ħaġa ħażina ħafna u ġew eżiljati u bagħtuhom fl-agħar pajjiż tad-dinja. Wuliedhom twildu hemmhekk ma jaħtux huma. Imma qed jgħixu f'dik il-kundizzjoni tal-agħar pajjiż li hemm fid-dinja bl-aħtija tagħhom. Imma m'hemmx tagħmel hemmhekk qed jitwieldu jgħixu. B'xi mod aħna l-bnedmin hekk nitwieldu eżis ħuti. Id-dnub ta' Adam u Eva jew tal-ewwel bnedmejn ħanejdu hekk u xekk. U ritnieh aħna u ngħadduh lil xulxejn dan hu d-dnub oriġinali. Issa jkun hemm kemm ikun hemm liġijiet. Anke l-liġi tal-Alla fija nnifisha ma teħlisniex minn dan id-dnub, hija l-magħmudija f'Ġesu li teħlisna minn dan id-dnub. Hija l-mixja tal-fidi li teħlisna mid-dnub li nitwieldu minnu u xekk fih u d-dnubijiet tagħna eżis ħuti. Ovvjament imbagħad jibqanna aħna l-impenn li ngħixu għal-liġi tal-Alla. Infatti Ġesu qalilna jien ma ġejx biex inwarrab il-liġi, ma biex inwassal għal perfezzjoni. Mela mbagħad il-bniedem li jaċċetta lil Ġesu f'ħajtu li permezz ta' Ġesu huwa meħlus mid-dnub u xekk. Huwa meħlus mid-dnub imbagħad ukoll irid jgħix l-Evanġelju li huwa l-qofol tal-liġi. Il-Vanġelu nistgħu ngħidu li huma l-kmandamenti fl-aqwa tagħhom u xekk. Il-kmandamenti li wieħed ma jgħixhomx biex ma jiksirx liġi, imma jgħixhom ma xi ħobb. Dak huwa l-Evanġelju għalhekk Ġesu qalilna il-milja tal-liġi għall-imħabba min iħobb ma jagħmel ġnub. Min iħobb jimpenja ruħu biex ma jagħmel ġnub. Araw l-estrem ieħor il-Vanġelu tal-lum l-għadna kemm smajna eżis ħuti. Dawn il-kittieba u l-Fariżej li għalihom li josservaw il-liġi l-iktar ħaġa importanti. Però f'qalbhom hemm nieqsa l-iktar ħaġa importanti eżis ħuti l-imħabba. L-imħabba lejn Alla u l-imħabba lejn għajrhom. Huma għalihom il-fidi jew aħjar ir-reliġjon maqs fidi hija set ta' liġijiet. Mela x'għandi nagħmel u x'm'għandix nagħmel u daqshekk. Eżis ħuti. U allura huma ma fehmu xejn minn dak kollu li jrid Alla u l-messaġġ ta' Alla mwassal lilna permezz ta' Ġesu. Qed taraw għaliex San Pawl joħloq dal-konfront fidi liġi mhux għax jgħaddu mingħajr xulxejn, ma jgħaddux mingħajr xulxejn, imma jekk wieħed ma jaċċettax lil Ġesu bil-fidi, il-liġi waħedha hija vojta. Ma tistax tfejqu lil bniedem mill-ikbar problema li huwa d-dnub. Ma tistax timlilu qalbu bl-imħabba eżis ħuti. Jew għalhekk illum. Aħna wkoll eżis ħuti ta' rridu nirriflettu bis-serna. Jiena għalija l-fidi tiegħi x'inhi setta regoli, lista ta' affarijiet x'għandi nagħmel u lista ta' affarijiet x'm'għandix nagħmel x'inkella għadni fil-livell tal-Fariżej ta'. Jew hija esperjenza ta' mħabba. Nesperjenza kemm Alla jħobbni
Alla li huwa missier mimli mħabba. Din l-esperjenza li nagħmilha kuljum fit-talb, fil-quddiesa jżisħuti, fil-qrar, fil-mħabba tagħna lejn xulxejn. Dik hija l-fidi, ovvjament imbagħad din il-fidi jfisser li ngħix ukoll il-kmandamenti. U x'hekk, ngħix il-kmandamenti, nagħmel ħilti biex ngħix il-kmandamenti. Però s-soluzzjoni ta' meta niżbalja u bħala bnedmin niżbaljaw ma joffrilix il-kmandamenti imbagħad, joffrili Ġesu, u x'hekk fis-sagrament tal-qrar. Ġesu li jaħfir li ħtijieti. Għalhekk ejjew eżisħuti nifhmu l-messaġġ qawwi u sabiħ li għaddilna San Pawl, li għaddilna l-Evanġelju tal-lum. Ejjew niftħu qalbna l-imħabba tal-Alla. Għax hija l-imħabba li tibdel il-qlub mhux il-liġijiet. Għalhekk fil-pajjiż tagħna u f'ħafna pajjiżi il-ħafna liġijiet mhux tal-li mhumiex isolvu problemi, tal-il-problemi qed jiżdiedu u l-kriminalità qed tiżdied. Għax il-liġi ma tibdilx qalb il-bniedem. U Alla permezz ta' Ġesu li jibdel qalb il-bniedem. Jagħtih qalb li kapaċi tħobb, qalb li kapaċi tirrispetta, qalb li jimbagħad tagħmel ħilitha biex tosserva l-liġijiet. Mhux biex ma tinqabadx, għax dik ħmerija. Imma tosserva l-liġijiet għax tħobb, b'imħabba lejn xulxejn u bir-rispett lejn xulxejn u lejn kull bniedem. Kjoġobkom l-qumu bil-wieqfa. Aħna niftakru llum fil-martirju Kiefer li ġarbu l-missjonarji Ġiżwiti fl-Amerika ta' fuq fis-seklu 17. Nitolbu l-Alla biex id-dem ta' dawn il-martri ta' Kristu ikun żerrija ta' nsara ħalli l-att ta' daw kollha li jistqarru li Kristu l-mulej dejjem aktar jikber u joktor kull imkien. Ieqaf mulej mal-Knisja tiegħek fl-Amerika ta' fuq biex tagħti xhieda ħajja tal-Evanġelju bil-ħidma u l-opri kollha tagħha. Nitolbu. Tieqaf qatt tissejjaħ minn ħdan il-poplu Nisrani qlub ġenerużi li bl-istess ħeġġa tal-martri Kanadiżi ikunu lesti jħallu kollox biex iwasslu l-Evanġelju tiegħek satru fl-art kollha. Nitolbu. Salva lill-qaddija tiegħek oħtna li għalija qed noffru s-sagrifiċċju tal-quddiesa u lil dawk kollha li ħallew din id-dinja bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u għatihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Eqret mid-dinja kull xorta ta' mibeda u ta' vjolenza u kull xorta ta' persekuzzjoni u moħħrija biex il-bnedmin jgħixu fl-imkien fis-sliem u ħabirku għal ġejt ta' xulxejn. Nitolbu. Għatina mħabba kbira għall-Knisja tiegħek u għanqal fina interess kbir fil-ħidma tagħha għax-xandir tal-Evanġelju biex aħna nagħtu semna wkoll għal dan l-aktar bit-talb tagħna. Nitolbu. Kif tifhem eżisħut il-martirju bil-liġi biss, kieku ma tkunx verament il-fidu l-imħabba li twassal il-bniedem li jagħmel l-offerta ta' ħajtu stess għall-imħabba ta' Ġesu. L-ħadd ġej il-ġurnata missjonarja. Kemm hija ġurnata għażiża żħut, għandha tkun l-iktar ġurnata importanti, jew ma ngħidlek waħda mill-iktar ġranet importanti fil-kalendarju tagħna l-Kattoliċità li tal-inqas darba f'sena nitolbu naħsbu f'dawk inqas ix-xurtjati minnha. Eżisħuti ta' nitolbu kif għedna l-paċi fid-dinja u anke għas-suċċess spiritwali tas-Sinodu tal-Isfijiet, nitolbu għal ħutna ma' qudiem magħna permezz tat-televiżjoni u mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali, mod speċjali niftakru dejjem fl-anzjani, fil-morda, fil-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, l-emigranti tagħna ħafna jsegwu dil-quddiesa wkoll. Nitolbu għal dawk li jeħtieġu t-talb tagħna, dawk li jitolbuna nitolbu għalihom. U eżisħuti fiskiet fiduċja kbira f'Alla tagħna li tant iħobbna. Alla li huwa mħabba mhux liġi, Alla huwa mħabba mhux liġi. Fiskiet noffrulu t-talba tagħna. Mulej missier għaddej Alla ta' dejjem li tista' kollox, għatina li kif il-martri Kanadiżi ma beżgħux ibagħtu għalejk, hekk aħna nilqgħu bil-qalb is-slalib tagħna biex nimxu warajk bi Kristu siedna.
Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru tal-ilma u nbejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-diel jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek waqgħmel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn ħżuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti li l-poplu tiegħek qiegħed jagħmillek f'ġieħ id-batijiet tal-qaddis immartri u kif dawn l-offerti mlew bil-qawwa lill-martri tal-Kanada fil-persekuzzjoni li kellhom kontra tagħhom hekk ukoll għamel lilna bit-taħbit tagħna iżommuna sħaħ sal-aħħar bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom nerfew qlubna l-fuq niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex il-martri tal-Kanada ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta tur il-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalejk bi Kristu Siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn rajħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku
mal-isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għal ruħna Antonja Buttigieg. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin imqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, San Juan de Brebeuf, San Isaac Jacques u sħabhom il-martri kollha tal-Kanada u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħuti dak li jibdel il-pajjiżna mhux li dijiet tajbejn, mija l-qawwa talla, il-fidi tagħna, Ġesu, eżis ħuti, l-imħabba, li wieħed jifhem l-importanza tal-imħabba, eżis ħuti. Ejjew għalhekk waqt li ngħidu t-talba tal-missier, ngħiduha b'din l-intenzjoni li aħna l-Maltin u l-Awċejn nirriturnaw għal-fidi sabiħa tagħna, għax il-fidi taqadna familja waħda, fil-rispett, fil-mħabba, fil-maħfra, fil-komprensjoni ta' xulxejn. Ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li jint trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien ma' tisina Ġesu Kristu jkun jiswew lilna, li ser nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna għalina. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem għad-dejs tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem f'idej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħanjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jisħoq lejx tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen.
Eżis ħut illum fil-waqt li għandna lil Ġesu ġo qalbna jien nagħmlu talba speċjali għax-xita kif tafu hekk kartna għada ma rċivit l-ebda xita u xekk is-sena. Nitolbu l-Mulej hekk biex jaħseb ftit fina hekk l-ilma huwa sinjal tal-ħajja u ta' bilħaq għandna bżonnu. Nitolbu l-Mulej jibgħatilna x-xita li tant neħtieġu hekk ta' f'dan il-mument kif jinsab ġo qalbna u noffru l-talb ieħor li għamilna matul dil-quddiesa. Inqumu bil-wieqfa llum il-ħamis. Nitolbu iqaddes lielna, inaddaf lielna biex permezz tagħna mbagħad u hekk tasal il-grazzja tiegħu għand oħrajn. Ngħidu bil-qalb, Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu waħsinni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddis tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Ibqa' ħares fina Mulej, id-don li tajtna biex itqarbina li bil-grazzja tiegħek għamilna fit-tifkira tal-Marti tal-Kanada tkun għalina ta' salvazzjoni u sliem bi Kristu siedna. Il-Mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox il-Missieru Liban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.